Wara taħriġ intensiv ta' aktar minn 18-il xahar, 29 atleta minn Malta se jikkompetu fl-Olimpjadi speċjali li se jittellaw f'Abu Dhabi f'Marzu li ġej. L-atleti Maltin li se jħallu Malta flimkien mal-coaches tagħhom se jieħdu sehem f'9 dixxiplini sportivi fosthom il-ġimnastika, l-atletika, it-table tennis, il-golf u l-aquatics. Huma se jikkompetu ma' 10,000 atleta ieħor minn 190 pajjiż. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz tal-Girgenti, il-President ta' Special Olympics Malta, Sinjura Michelle Muscat, qalet li b'riżultat ta' kollaborazzjoni akbar mal-Fondazzjoni Marigold, Special Olympics Malta saret l-akbar NGO sportiva għal persuni b'diżabilità, tant li llum għandha aktar minn 1800 atleta u qraba tagħhom irreġistrati magħha. Kif dejjem tajt l-out ta' Special Olympics, let me win, but if I cannot win, let me be brave in the attempt. Nawgurawlhom biex kollha jkunu pożittivi u jħarsu l-qudiem u nagħmlu l-aħjar għal mutana. Mart il-Prim Ministru qalet li l-Fondazzjoni Marigold hija ta' sostén kbir għal dawn l-atleti u oħrajn li jieħdu sehem f'kompetizzjonijiet nazzjonali u Ewropej. Fil-fatt dan kollu huwa possibbli bil-fondi miġbura mill-law manwali li s-Sinjura Muscat ilha tagħmel għal diversi snin. Enrique Sherry huwa wieħed mill-atleti li se jirrappreżenta lil Malta fid-dixxiplina tal-ġimnastika. Huwa saħaq li t-toqol tal-kompetizzjoni li ġejja tkompli tħeġġu għal iktar sfidi sportivi l qudiem. Kull darba li sifirt ma' Special Olympics ġejt iktar b'saħħti fl-isport u d-darba ħatkun diffiċli u terġa' saħħaħni għal competitions li ġejjin. Id-Direttur Nazzjonali ta' Special Olympics Malta qalet li l-atleti tħarġu b'mod intensiv u issa jinsabu lesti biex jiffaċċjaw l-isfidi li qegħdin jistennewhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.